Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjakom tal-li rġajtu għedin maħna l-lum. Nibda billi nirringrazzja l-sponsors tagħna. Nirringrazzja lil Wall and Floor Solution, tistgħu tikkuntattjawhom fuq Facebook u titkellmu ma' Evajlo. Lil 302 Motors li ssibuhom Victory Street Ħarqormi, il-patrickprince.com għal diversi affarijiet u aċċessorji u filament għal printers u kif ukoll lil Xmum Caterers tal-li jogħġbu iġibilna l-muffins kull darba. Grazzi David, kif insieħbi? Mhux ħażin. Ma l-lum, l-evoluzzjoni kif ġejnaw. L-evoluzzjoni. Jekkux sejrin qudiem jew lura bħal-idiokrasi. Jiena qed li peress li ħin kollu ndiskutu il-ħajja f'pjaneti oħra, tajb niddiskutu naqra l-ħajja fuq id-dinja u naraw ftit kif il-ħajja żviluppat fuq id-dinja. Għax sfortunatament l-unika eżempju ta' ħajja oħra fl-univers li għandna hija l-ħajja fuq id-dinja. U d-dinja vera sinjura fil-ħajja. Eżatt, d-dinja hija sinjura ħafna fil-ħajja, hija sfortuna li aħna ma nibżawx għaliha d-dinja. U fil-fatt ħafna qegħdin anki iqisu li għaddejja minn dak li jgħidulu is-sixth extinction, l-anthropocene, li huwa l-effett tal-bniedem, li minħabba l-effett tiegħu, l-effett tal-klima, l-effett ta' ħafna kimiċi u ta' ħafna veleni li qed nitfgħu fil-biosfera. Qed nagħmlu ħsara kbira lid-dinja anki minħabba l-popolazzjoni għolja li għandu l-bniedem dejjem ifittex iktar ovvjament postijiet fejn joqgħod, irid iktar ikel, allura dejjem irid jagħmel iktar agrikoltura u dawn ukoll qed jieħdu postijiet ta' l-annimali l-oħrajn fejn jgħixu l-annimali ikonna bil-fors nieħdu l-postijiet tagħhom, naqtaw il-rainforests, naqtaw is-siġar, insomma l-istejjer kollha nafuhom. Okay? Mbagħad ma ħassux u ma narawx naqra lejn neħduha for granted il-ħajja fuq id-dinja. Tantaw kif qed inti, tant hija rikka d-dinja. Alright, li jekk nitkellmu anki fuq l-Amazonja, fruqa waħda, alright, fruqa waħda l-Amazonja ta' fissib. Ruqa waħda qed nitkellmu f'metru kwadru, alright, ta' ħamrija fil-rainforest, nafu nsibu 10,000 speċi ta' insett. Ma xfiq rajt artiklu li jsibu xi 18 il-brimba jew bejwet u every kull sena differenti. Għadna għaddejjin, mhux brimbiss anki żrinċijiet, srieb żgħar, affarijiet hekk, il-ħin kollu nsibu ġodda minnhom, ħafna minnhom ikunu spiċċaw, ħafna minnhom probablement diġà huma extinct dawn. Ħammulok ftit out of subject għax semmejt l-Amazonja. Taħseb li dik is-soil tagħha di jsejħula terra Petra, ma nafx jekk rajt fuqha. Taħseb li magħmula mill-bniedem dik terra Petra jew? Terra Petra? Jgħidu la terra Petra, mill-lider il-ħamrija differenti minn kullum kien. Għax għatma il-nutrients taħħa għatma jispiċċaw. Żgur għax għandha mekkam qed nifmek. Li jiġri huwa li għandek ħafna dak li jgħidulu leaching xi fisser. Li qed jiġri huwa li inti fl-Amazonja għandek ħafna xita. Mela, il-ħin kollu nieżel l-ilma u l-ilma l-ħin kollu qed idub il-minerali minn ġol ħamrija. Allura il-ħamrija hija pur ħafna. Fil-fatt hija raġuni f'ħafna minn daw il-postijiet issib pjanti li huma karnivori. Pjanti li jieklu l-insetti. Għaliex tant m'hemmx nutrienti
fil-ħamrija biex iġibuhom permezz tal-eruq li huma jridu jissupplementaw. All right? Supplementaw in-nutrienti billi jaqbdu l-insetti. Tifhem dafu il-Venus flytrap, il-ħafna speċi ta' Nepenthes ikunu isom ġarer kbira, biċċiet minnhom kbar biżgħet biex jaqbdu anki ġrieden. Però biċċiet minnhom ukoll laqas jaqbdu ġrieden as such, biċċiet minnhom huma il-ġrieden jużawhom bħala toilets. Allura x'jiġri meta jmorru jagħmlu fihom il-ħmiġ tagħhom huwa d-demel li jużaw huma bħala fertilizer biex ma jintilifx. Tifhem? Ġol Amazonia għandek ħafna speċjalment fil-qiegħ u tinsiex ukoll li fil-qiegħ tal-Amazonia għax il-siġar huma għoljin ħafna ma tantx għandek xemx. Però għandek ammont ta' ossiġnu għoli ħafna, għandek il-ħin kollu qed jaqa' l-ħmieġ, il-ħin kollu qed jaqgħu il-weraq, il-ħin kollu qed jaqa' l-frott, alright? Il-ħin kollu jaqgħu annimali mejtin, allura għandek ammonti enormi ta' insetti li l-ħin kollu qed jieklu daw il-fdalijiet. Ma nafx fejn rajta wkoll li pereżempju kull 20 sena l-art tola pit. Żgur, daqs kemm qed jaqa' detritus nieżel ħin kollu u l-insetti hemmhekk ukoll jikbru ħafna għax hemm high oxygen level. Allora pereżempju brimba li hawn Malta forsi ssiba jinnaf daqshekk tikbirlek daqshekk. Pereżempju mill-piet li hawn Malta jkun fih daqshekk, hemmhekk jikbirlek piet. Tifhem? Jikbru ħafna l-insetti għax hemm ħafna ikel u hemm ħafna ossiġnu. Fil-fatt, hemmhekk il-kondizzjonijiet jixbħu kondizzjonijiet fid-dinja ta' xi 250 miljun sena ilu fi żmien il-Karboniferu. All right? U biex nerġgħu mmorru lura lej il-formazzjoni tal-ħajja fid-dinja, all right? L-Amazonia hija meqjusa bħala ekosistema, all right? Komplikata u avvanzata. Okay? Jekk immorru lura fil-bidu, illum il-ġurnata għandna evidenza ta' strutturi li jixbħu l-ħajja li jmorru lura sa 4.2 biljun sena. Alright, li probabbilment kienu f'dalijiet ta' mikrobi. Alright? Naraw li fil-fatt il-ħajja tfaċċat fid-dinja kmieni mhux ħażin wara li d-dinja iffurmat. Għax hekk naraw kif iffurmat id-dinja, alright? U għaliex kif nafu kif iffurmat fid-dinja, għaliex illum il-ġurnata permezz ta' teleskopji pal Hubble u l-James Webb qed ninnotaw l-istess proċess isir madwar stilla l-oħrajn, fejn inti kollok dawn il-sħab enormi ta' gassijiet mimlijin idroġenu b'ħafna trapp li dawna jibdew jaqgħu fuqhom infushom. Ovvjament il-pressjoni fin-nofs tal-sħaba, il-pressa tibda tikber sakemm tant tikber li l-idroġenu, alright, jaqbad imma b'mod nukleari. Astja. L-atomi tiegħu jiġu kompressati flimkien u jiffurmaw il-helium, nuclear fusion. U tkun qabdet l-ewwel stilla. Il-materjal li jkun hemm madwara u mbagħad jibda jifforma fil-pjaneti. Dana qed ninnotawhom, meta nannotawhom aħna naraw dawk li jgħidulhom circumstellar disks. Għaliex tant ikun hemm trapp fil-bidu li jiffurmaw isa diska ta' isa LP. Sa tilfithom. Bil-pjaneti mdefsin fiha u bix-xemx fin-nofs. Imbagħad li jiġri huma dawk il-pjaneti peress li jibdew iduru, jibdew inatfu. Alright? Inatfu t-trapp kollu, ħafna minnu jaqa' fuqhom dan it-trapp magħmul minn ħafna minerali u metalli u anki affarijiet bħall-ilma, metanu, nitroġenu, ħafna gassijiet, alright, li kollha jispiċċaw fuq il-pjaneti dawn. Il-pjaneti kollha kellhom xriki jew illum kollha għandhom xriki il-pjaneti. Il-pjaneti palta Saturn. Imma mhux kbar palta Saturnu. Alright, però Jupiter għandha ċirku, ġifieri, Uranus għandha ċriku wkoll, għandha 9 ċriki. Ma żmien jintilfu. U Neptune għandha ċriku wkoll
Pero huma inqas jidru, daw ma jidrux hemm id-dinja, Dawna nafu li jeżistu, għax batna l-vetturi spazjali hemmhekk u ħadu ritratti. L-uniċi li tista' tara taħt f'teleskopju huma ta' Saturnu, dawk l-ikbar. Ma telqu issa mhux ħajjispiċċaw, le. Li qed jiġri huwa li jasaq f'ċertu żmien ma tkunx tista' tarahom inti għax ikunu bid-dritt tiegħek. Allora jidru bħala linja. Alright, Mhux għax jitilqu, però fuq skala wkoll kosmika il-ċrieki bizmin jitilqu. Pero jistaw jiformaw lek ċrieki ġodda, għax ħafna drabi dawk huma minħabba xi qmura żgħar li jkunu resqu qrib ħafna l-pjaneta u jitkissru. Allora meta jitkissru dawna jinxterdu madwar l-orbita tal-pjaneta u jiffurmaw ċirku. Taħseb li l-qamar ħabat mad-dinja t-man point kienu ġiex pjaneti separati? Mhux ħabat mad-dinja, ħareġ mid-dinja. Il-teorija li għandna issa hija li kien hemm pjaneta fiha daqs Marte jisimha Tea li ħabtet mad-dinja ovvjament inkisru partijiet sew kemm minn Tea u kemm mid-dinja u l-partijiet li ffirmaw li iffurmaw dawn għamlu l-qamar. U ġew jisom binary. Ġew jisom binary. Pero tinsiex llum qed ninnotaw anki hemm ċriki madwar asteroidi. Mhux madwar pjaneti biss. Iċ-ċriki huma ħafna iktar komuni milli naħsbuhom, iċ-ċriki għaliex inti għandek speċjalment meta nitkellmu dwar is-sistema solari bikrija, kien hemm ħafna ħbit ta' ġebel. L nies kien hemm ħafna iktar ġebel u terrapien u muntanji tas-silġ u tal-ġebel jaħbtu u jtiru ma' xulxin u jinkisru dawna. U dawna jaħbtu ma' xulxin, meta jaħbtu ma' xulxin jisiru terrapien u jiċkinu jkollok ħafna partiċelli. Mbagħad ikollok xi pjaneta li ovvjament il-pjaneti huma tqal mill-asteroidi u bil-gravità tagħhom jiġbdu dak il-materjal magħhom. Issa ħafna minnu dak il-materjal waqa' u ifforma il-ħofor tal-meteoriti. ħafna minn dak il-materjal. Infatti waħda mit-teoriji tal-ħajja hija li parti l-ilmijiet u ħafna mill-kimiċi tal-ħajja, biċċiet minnhom iffurmaw minn ġewwa d-dinja permezz tal-vulkaniżmu u oħrajn waqgħu mill-kometi. Alright? Għax tinsiex għal-ħajja għandek bżonn il-kimiċi, għandek bżonn il-karbonju, għandek bżonn l-idroġenu, l-ossiġenu, il-kubrit, il-fosfru u n-nitroġenu. Għaliex, għax dawn minnhom jinbena id-DNA. Ir-riċetta tad-DNA. Issa għaliex id-DNA hija importantissima għax id-DNA hija waħda mill-ftit kimiċi li kapaċi tirriproduċi. Il-reproductive cell. Tirriproduċi. L-iktar xi ħaġa stramba. Tirriproduċi. Allora x'ġara, mela nistgħu nimmaġinaw id-dinja xi 4 punt jinnaf 3 jew 4 jew 2 biljun sen ilu. Alright, u kellek dawn il-postijiet fuq wiċċ id-dinja fejn kien hemm l-ilma, alright, l-ilma kien mimli u mifquh b'daw il-kimiċi, alright, daw il-kimiċi nafu diġà li anki barra fl-ispazju jiffurmaw l-amino acids li huma il-biċċiet li minnhom jinbena d-DNA, l-amino acid, alright, u l-amino acids biex tibnihom mhux daqshekk diffiċli, fil-fatt ġie anki provat fis-sittinijiet għamlu esperimenti u kienu tnejn daw. il-Urey Miller experiment. Il-Urey Miller experiment u sar ħafna esperimenti bħalhom. Dawna bażikament li għamlu qabdu isu akwarium, imlewħ bil-arja kif kienet fuq wiċċ id-dinja 4.2 biljun sen ilu, tgħidli kif jafu. Nafu għax hemm ċertu ġebel inqabdet l-arja fih ta' dak iż-żmien. Issa tgħidli maħna kif nafu li dak il-ġebel għandu daqshekk żmien. U ħafna jsaqsu għadi. Kif inkunu nafu li għandu per eżempju li d-dinja saret 4.5 biljun sen ilu. Id-driljaw rid ngħidlek. Mhux bidriljem, imħabba l-elementi radioattivi. Alright? Hemm numru ta' elementi radioattivi fosthom il-uranium-235 u
il-potassium u l-argin, daw iż-żewġ, daw jgħidulhom radiometric measurements. Il-235 l-ikbar wieħed dak huwa the heaviest natural element. Imma kif nindunaw, meta nitkellmu fuq element radioattiv ifisser li dan jitfarraġġi. Allura meta jitfarraġġi, il-massa tiegħu qiegħda tonqos. Alright, għax il-massa tinbidel f'enerġija u qed jitlef il-massa. Mela, issa daw ħafna elementi u metalli li huma radioattivi u aħna nkejlu kemm jitilfu materjal skont il-half-life tagħhom. In-nofs kemm għandhom żmien, kemm jieħu żmien. Pereżempju, nafu l-uranium biex ikollok blokka uranium li fiha kilogramma. Issirlek nofs kilogramma għax in-nofs liħor ikun sar ċomp, għax ċompu weħfef mill-uranium, tieħu 4.5 biljun sena. Mela kull minjera tal-uranium li għaw fid-dinja, l-uranium nofsu ċomp, nofsu uranium. Iġveri għaddiet 4.5 biljun sena minn fuqu. Pero mhux dik bissanna, l-oħra li għetlek hija il-potassium argin, hija il-potassium huwa metall komuni li nsibuh fl-art, komuni ħafna. L-argin huwa gass li nsibuh jagħmel xi 1% tal-gassijiet fl-atmosfera. Il-potassium jieħu 4.5 biljun sena biex jinbidel il-potassium radioattiv. Jieħu 4.5 biljun sena biex jinbidel fl-argin. Alright? Issa aħna din interessanti ħafna għax din dan ir-ratio mhux kejjen nieħ fid-dinja biss, kejjen nieħ fuq xi 4 pjaneti oħra. Astja. Alright? Għax meta niżilna l-vetturi hemmhekk dawna b'instrumenti jgħidulhom ma' spektrometer jieħdu kampjuni il-gassijiet maqbudin fil-ġebel. Meta l-ġebel kien mimdewweb, alright, u l-arja kienet għadha maqbuda fih. Ħadu kampjun ta' argin, jew nkella ħadu biċċa potassium, ħadu l-argin mill-arja u qablu ratio flimkien u sabu wkoll li kemm l-asteroids, kemm dinjiet pal Titan, alright, kemm Venus u kemm Mars, it-tlieta li huma formaw fl-istess żmien pad-dinja. Xi 4.5 biljun sena. F'daqqa. Mela jfisser li l-pjaneti kollha ffurmaw f'daqqa. Mela tfisser ukoll li dik it-teorija ta' ma nafx min kienet li mhux teorija, spekulazzjoni li l-pjaneti joħorġu mix-xemx ta' wkoll. Le, il-pjaneti ma ħarġux mix-xemx. Il-pjaneti ħarġu kifet minn dal-circumstellar disk. Però x-xemx kellha ħafna effett fuqhom. Kellha ħafna effett għax min kien ħdejha qrib tagħha ħafna mill-atmosfera tilifa. Għax iktar ma pjaneta tkun sħuna, iktar l-atmosfera jiċċaqalqu l-atomi u iktar jaħarbu. Dawk li qegħdin il-bot pal Saturn, Jupiter u hekk żammew il-gassijiet kollha u fil-fatt għandhom ħxuna ta' atmosfera ta' eluf ta' kilometri. Issa, id-dinja kienet fortunata minħabba numru ta' affarijiet. Waħda minnhom hija li format fil-Goldilocks zone. Li interessanti wkoll li kemm Mars u kemm Venus qegħdin fil-Goldilocks zone. Ġifieri f'dik il-post fejn suppost ikun hemm il-ħajja, imma nċerta li Mars qiegħda fuq in-naħa ta' barra. Eżatt fuq in-naħa ta' barra. Venus qiegħda eżatt fin-naħa ta' ġewwa. Fil-fatt hemm naħsbu, mhux fil-fatt, naħsbu li tlieta li huma probabbilment kellhom l-oċeani u jista' jkun forsi anke kellhom il-ħajja, kemm Venus, kemm il-Mars u kemm id-dinja. Imma peress li Venus kien qrib ħafna aktar tax-xemx, alright, il-fatt li x-xemx ġalet l-oċeani tagħha jevaporaw iktar malajr, l-ilma huwa greenhouse gas effettiv ħafna. Ġifieri meta jipproduċi ħafna sħab, l-sħab jassorbi x-xemx u l-sħana tibqa' tiela. Allura eventwalment spiċċat bla kontroll hemmhekk is-sħana. Allura domanda di. Ir-reproductive cell tiġi affettwata mir-radioattività? Issa, però qabel ngħidlek dik, irrid nispjegalek l-ewwel kif saret il-reproductive cell. Għaliex illum il-ġurnata nafu, alright, issa dan nafuh permezz ta' diversi xjenzi, alright, nafuh permezz
tax-xjenza tal-ġenetika. Alright, xi tfisser ġenetika? Meta aħna, alright, inħarsu fid-DNA tal-annimali u tal-bakterja, nibdew nindunaw li hemm ċertu similaritajiet. Imma s-sekwenza ġieli tkun differenti. Le, sekwenza tkun differenti. Imma nibdew nindunaw li ċertu sekwenzi jixxiebħu. Mela nibdew ngħidu wara x'ġara. Mela hawnhekk għandna Ġurdin u għandu dis-sekwenza. Dis-sekwenza tixbaħ ferm dis-sekwenza ħada. Alright? Minn dak il-ħanex tal-baħar. Dak il-ħanex tal-baħar, is-sekwenza tiegħu ġiet minn dik il-jellyfish. Alright? U morru nura u nibqgħu sejrin lura sakemm niġu għal dak li ngħidulu. Alright? L-ewwel antenat. Luka, l-ewwel antenat da. Dan huwa l-antenat li minnu ħarġu l-annimali kollha. Illum il-ġurnata wasanna, alright, biex ngħidu li il-ħajja ħarġet minn dal-antenat uniku. Issa din ukoll xi ħaġa simili saret mal-bniedem, però għalissa mhux qed nitkellmu fuq il-bniedem, għalissa qed nitkellmu fuq il-ħajja. Ma nafx jekk ikonniex ċans jew lek, ma jkollniex ċans nagħmluha darba oħra. Imma bħalissa qed nitkellmu fuq il-ħajja sempliċi. Mhux ħajja intelligenti. Mela morna lura u sibna li kien hemm dan il-antenat tal-bidu. Li probabbilment kien ħafna iktar sempliċi miċ-ċelloli tal-lum. Organizmu wieħed. Eżatt, u kien sempliċi. Nafu pereżempju li ħafna mill-organelles li huma speċi ta' organizzar li jinsabu ġo ċelloli kienu jgħixu weħedhom. Il-mitokondria pereżempju u l-chloroplasts. Il-chloroplasts huma dawk li jagħtu l-kulur aħdar lill-pjanti. Il-mitokondria huma apposta li jagħtu l-enerġija. Daw probabbilment, mhux probabbilment, daw kienu jgħixu weħedhom, free floating. Alright? U mbagħad iltaqgħu flimkien, daħlu ġo ċellola u ċellola inkorporathom u bdiet tuża l-enerġija tagħhom. Alright? Issa kif saret iċ-ċellola, jiġifieri kif il-ħajja dak jgħidulu abiogenesis. Insejt. Abiogenesis tfisser kif il-ħajja minn affarijiet mhux ħajjin saret il-ħajja. U ma kellhomx bżonn reproductive ġest kemm jingħaqdu flimkien. Le. Illum il-ġurnata nafu li hemm ħafna fatturi li jgħinu, alright, biex jifforma id-DNA. Mela inti jekk jifforma lek id-DNA, kif qedlek anke fil-laboratorju l-amino acids, kif tħallat il-gass u tgħaddi l-elettriku jibda jifforma lek l-amino acids. L-amino acids id-direkti għajnijom fuq Mars, id-direkti għajnijom f'ħafna meteoriti li waqgħu, f'ħafna asteroidi, fl-ispazju hemm ħafna minnhom ukoll. Iġifieri l-amino acids mhumiex xi ħaġa rari u li ma ssirx, u hemm ċans kbir li issa ma nafx hekk smajtiex li sabu anki ir-remains tal-ħajja fuq Mars, iġifieri. Issa, iġifieri mela. Imma microbial. Microbial għalissa, però mela li jiġri huwa li inti għandek daw il-kondizzjonijiet fej id-DNA jibda jirriproduċi. Issa d-DNA waħdu mhuwiex ħaj. Id-DNA waħdu pereżempju għandu bżonn protective covering pereżempju. Li se taġġiet pereżempju minn qatra żejt. Id-DNA daħal f'qatra żejt u ġi protected. Kastja. Għetfem? Nafu wkoll li probabbilment mhux bil-fors li huwa DNA għax hemm xi ħaġa jgħidula RNA li hija inqas komplikata mid-DNA. Jista' jkun però li l-ewwel ħajja format mill-RNA. Però tinsiex li daw diffiċli ħafna biex issib remains tagħhom. Allora ma kien hemm dak l-algi u li xarali. Imma l-algi diġà kienu. Diġà kienu dawna terġa' wara. Aħna qed nitkellmu fuq l-ewwel. L-ewwel. Issa tal-ewwel, ġifieri l-ewwel ħajja li saret minn xi ħaġa li mhix ħajja. Alright? Huwa diffiċli immens issib evidenza tagħha. Il-kundizzjoni kif kienu? Il-kundizzjoni ta' ma nafux eżatt għax hemm min jgħid hemm diversi teoriji, m'hemmx teorija waħda, hemm min jgħid li probabbilment iffurmaw taħt il-baħar fejn il-vulkani jiftħu u joħorġ ħafna kimiċi mill-baħar. Hemm min jgħid li ffurmaw fuq wiċċ id-dinja u permezz ta' materjal radioattiv ħadu l-enerġija. Iġi radioattività stess li kienu fid-dinja tagħhom l-enerġija biex jirreaktjaw flimkien. Qed tifhem? Hemm diversi teoriji.
Illum hemm ħafna qed isir ħafna riċerka fuq din. All right? Però la biogenesis għada misteru. Għadna ma nafux. Illum il-ġurnata il-bniedem kapaċi jibni il-bakterja jekk irid, imma ma jafx kif jista' jagħmel id-DNA jekk irid, imma ma nafux kif id-DNA għamel il-qabża biex sar ċellola ħajja. U l-problema l-ikbar problemi hija reproductivity. Il-ħin l-iktar problema, għax inti qed nitkellmu dina jinsew għan-nies qed nitkellmu fuq medet ta' żminijiet twal ħafna. Jekk jien pereżempju d-dinja ngħidu d-dinja sa 4.6 biljun sen ilu, id-dinja diġà kellha kondizzjonijiet li jistgħu jgħixu l-ħajja fuq wiċċ tagħha. L-eqdem sinjali ta' ħajja huma 4.2 biljun. Mela l-ħajja saret, l-ħajja damet 400 miljun sena. Bis-saret, aħna fil-laboratorju nistgħu ntuhom dak il-ħin. Għandna dik il-problema. Ma nistgħux nadduhom dak il-ħin twil, irridu nagħmlu kollox b'mod maġla. Most likely ma terġax tirreplika ruħha bl-istess mod. Żgur, issa dik oħra, anke jekk jien immur fuq pjanet oħra. Għall-argument fuq Mars ngħidu sabu l-ħajja. Sabu l-ħajja, analizzawha u indunaw li l-amino acids ta' Mars mhumiex bħal tad-dinja. Jekk mhumiex bħal tad-dinja, mela huma aljeni. Iġifieri l-ħajja żviluppat fuq Mars. Għalija. Jekk l-amino acid hija bħal ta' jekk l-amino acids li jagħmlu d-DNA ta' dik il-ħajja huma bħal tad-dinja, mela kien hemm skambju. Jew ta' Mars ġew fid-dinja, jew tad-dinja marru fuq Mars. Bħal panspermja, eżatt. All right? Iġifieri, anke dik meta jgħidu anke ħafna jgħidu għax il-qarnita għandha DNA alien, għax sabu ċ-ċelloli b'DNA alien. Da huwa kollu ħmerijiet għax hemm mod sempliċi fil-laboratorju tittamlu, ma hemm mod kif tista'. Jekk inti ġi xi ħadd u lilek qallek isma' għandi dal-mikrobu huwa alien għax jiena ġibtu minn barra il-space station u huwa differenti minn kull mikrobu li jeżisti. U jiena nagħmillu test DNA fingerprinting taf x'inhu inti, orajt lillum nagħmluh b'mod regolari. Unsib li għandu d-DNA eżatt palta id-DNA eżatt pal-annimali kollha, għalhekk pal-annimali u ħlejaq kollha fuq id-dinja, għalhekk kienaw wieħed antenat tal-bidu għax ħadna d-DNA kollu tiegħu, pal tiegħu. Mhux kollu tiegħu, imma id-DNA l-bażi huwa pal tiegħu. Allura kollha ġew bl-istess DNA. Jiġifieri l-amino acids huma simili. Imma jekk dak itini amino acids li huma differenti, hemm ċans li ġimmi x'imkien ieħor. Għax ma jiġbaħx il tad-dinja. Ma jiġbaħx il tad-dinja, stja. Jiġifieri hemm metodu kif nistgħu nkunu nafu. Ma eżempju, hemm ħaġa li hija stramba u li moħħi ma jipproċessaħħix. Kif għamlet il-qabża, dik il-qabża sawa, ġifieri minn diċ-ċellula żgħira u mbagħad qabżet u mbagħad ħostjat xi ħaġa oħra kienet u x'hekk. Ġiet isa host ġo xi ħaġa. Imma tinsiex li llum stess għandna tip ta' ħajja nsejħulhom viruses, all right, li huma prattikament kimiċi. Il-virus mhijiex ċellola, il-virus mhijiex bakterja, il-virus hija bażikament kapsula li ġo fiha hemm biċċa DNA jew RNA imwaħla ma' ġisimha li qisha seringa li jagħmel il-virus huwa jeħel maċ-ċellola jinjetta d-DNA tiegħu, id-DNA tiegħu jeħel man-nukliju taċ-ċellola u jġal il-nukliju taċ-ċellola jagħmel iktar viruses. Jimmodifika ġifieri fiftit. Qed tifhem, issa aħna nafu li l-viruses probabbilment ġew wara il-bakterja, jiġifieri il-viruses huma aktar avvanzati għax huma dak li ngħidulhom obligate parasite. Xi tfisser? Il-viruses ma jistgħux jgħixu jekk mhux ġewwa ċellola. Minn barra le.
Alright? Mela di ridet tiżviluppa di l-biċċa xogħol biex issir. Ħastja. Għax kieku daw ħarġu barra kienu jmutu. Għasku. Mela daw bil-fors ġew transmitted minn bakterja l-oħra. Għax ġewwa biss jistgħu jgħixu. U l-virus għandu DNA tiegħu. Il-virus għandhom DNA jew RNA jużaw. Ġifri mhux. Jew DNA jew RNA, għandek DNA u RNA viruses. Li qed ngħidlek huwa li anki issa stess għaw ħlejqiet għax hemm ma jidhomx li huma ħajja daw il-viruses, għax il-viruses imbagħad m'għandhomx il-karatteristiċi taċ-ċelloli. Hemmhekk mhux ħaj kif jevolvi. Ma jafux imma xi DNA tista' tevolvi għax id-DNA jistgħu jaħlu biċċiet oħra magħha. Le fis-sens mhux kif intelligenti. Le, m'hemmx intelligenza da. Għax inti. Dan huwa purament chemical forces. Ħastja. Bil-chemical evolution da. Issa kieku da l-virus jiġi intelligenti. Hemmhekk konna trabi. Diffiċli biex virus jiġi intelligenti. Tifhem ma nistax nimmaġina kif. Ma jana assum. Ma nistax ngħidlek kif jista' jiġi intelligenti, għaliex biex ikun intelligenza jrid ikollok moħħ dana xejn m'għandu. Il-virus huwa qar miċ-ċellola. Iċ-ċellola tieħu nnifs, tiċċaqlaq, qed tifhem, tarmi l-ħmieġ, tiekol, da xejn ma jagħmel minnhom. Il-virus ma jagħmel xejn minnhom. Ġifri ma. L-unika ħaġa li jagħmel hu biss. Alright, jinjettalek id-DNA biex jieħu over iċ-ċellola. Ħalli ċ-ċellola tagħmel replikas tiegħu. Allora, tari. Qed tifhimni? Jiġifieri dana u il-virus iżadhom jiġifieri ma jafux kif jikklassifikawhom. Qed tifhem? Issa ovvjament jista' jkun hemm viruses extraterrestriali wkoll jiġifieri. Qed tifhimni? Palma żviluppaw fuq id-dinja jafu jiżviluppaw jekk dinji oħra kellhom l-istess evoluzzjoni palma kellha dinja u simili. Alright, permezz ta' DNA. Ħatta Prometheus. Jista' li jiżviluppaw hemmhekk ukoll. Issa tinsiex però li daw dejjem jiżviluppaw skont it-teorija ta' Darwin. The fittest survive. Minnu l-aqwa jħawwel. U l-kondizzjonijiet ukoll. Minnu l-aqwa, jekk il-kondizzjonijiet ikunu ħżiena, l-annimali jispiċċa stint. M'hemmx ħniena, dan huwa proċess. Da pal meta jien naf mort it-taqqab, mort taqta biċċanja maqtajt subajk. Alright? Mus se jiddispeċik għalih, il-magra mus se jiddispeċik għalih. Dan huwa proċess, hija teorija, u meta ngħidu teorija, l-evoluzzjoni ifisser l-ogħla ħaġa fix-xjenza. Hija kollezzjoni ta' fatti, alright, li ġew pruvati repetutament, b'mijiet jekk mhux eluf ta' laboratorji, alright? U l-lum enuna nibnu picture ta' kif żviluppat l-ħajja fid-dinja. Allora, mela minn hemmhekk imbagħad morna għal dawk l-algi ta' ġol baħar. Issa l-algi tal-baħar, l-algi tal-baħar minn għalija saru xi 2 biljun sena wara. Li kienu jagħtu n-nifs. U dawk fil-fatt kien blue-green algea. Għadna nsibu għandekum. Għadhom jeżistu, żgur. Fil-fatt ħafna mill-oxygen tad-dinja, fil-fatt mill-patches tal-blue-green algea li nsibu fl-Antartika u fl-Arctic Oceans. Miġi, mhux mill-foresti tal-Amazonja. X'għadna ma xejnix. Le, x'għadna ma dak hemmhekk għadu relativament nadif. Għadna ma fottejnihomx. Issa, xejdulu. Issa li ġara kien, però tinsiex, li meta dawk saru, meta daw l-algea li kienu l-ewwel pjanti sabu trik li jużaw l-ossiġnu, l-ewwel nies ma kienx hemm ossiġnu fl-arja. Għax l-arja kienet mimlija metanu, gass ta' ċilindru, hydrogen sulfide, ħafna mill-gassijiet li joħorġu mill-vulkani. Alright? U li ġara kien li meta bdew jipproduċu l-oxygen, il-ħlejja, il-bakterja li kien hemm li kienu jieħdu n-nifs permezz ta' daw, ġew ivvalenati bl-ossiġnu. Ħastja. Allura ħafna minnhom dawk mietu.
Naħseb kien f'dak l-istadju li tagħmel ix-xita tal-għaxtu wkoll. Probabilment jekk kienu ħafna vulkanizmu, però li ġaraw li l-oxygen, alright, l-oxygen event, meta beda jiġi released ħafna oxygen fid-dinja, alright, ta' kemm żmien ilu? Ta' xi 3 biljun sen ilu għandukum. Ħadet ċokk id-dinja. U żgur, ħafna mill-annimali ħafna mill-bakterja mietu. Ara dawk li kienu taħt il-baħar jew taħt il-blat, hekk ħafna minnhom dawk le, dawk baqgħu jeżistu anke sal-lum. Però li ġara kien li il-chemical reaction tal-ossiġenu minħabba li kienet ħafna iktar effiċenti, alright, tatom spinta lil daw il-algea, alright, umlew kullum kien. Allora l-atmosfera intlit b'ħafna oxygen. Allora sa ġara mill-bakterja l-oħra, alright, li kien hemm jeżistu dak iż-żmien, l-uniċi li setgħu jgħixu huma dawk li kellhom jadattaw biex jibdew jużaw l-ossiġenu. Kienet fuq along miljuni ta' snin. Fil-evoluzzjoni l-affarijiet dejjem isiru fuq ammonti, fuq numri kbar ta' snin. Ma kien iċċek ċumbu. Le, mela le. U dik fuq waħda, dik hija waħda mill-problemi li jkollhom in-nies għall-evoluzzjoni li ma jistgħux jimmaġinaw l-ammont ta' ħin li jkun għaddej li għaddi biex jinbidlu l-affarijiet. Għax il-kbir huwa bil-mod. U min jaf kemm mietu mikrobi li valenati bl-oxygen sakemm il-vantaġġ tal-mikrobi kienu li dawn jibridjaw mal-ajr. Għax daw jibridjaw billi nqasmu waħda tinqasam fit-tnej. U kienet imprevedibbli ġifieri l-ħaġa. Eżatt. Bil-fors kellha ssir. U mbagħad trabbet waħda u waħda minnhom ovvjament saret l-ewwel annimal. Alright, bdiet taġixxi bħala l-ewwel annimal. Ma mhux iżin forma naħseb. O le, mikrobu xorta. Qed tifhem? Imma mikrobu annimal li beda probabbilment jikkaċċja annimali oħrajn, beda jikol bakterji oħrajn pereżempju, għax sab li meta inti tikol bakterji oħrajn u taħraqhom bl-ossiġnu ħadd tagħmel ħafna enerġija. Imma qabel dak kien hemm xi tip ta' mushroom ukoll. Le, il-mushrooms differenti, il-mushrooms formaw evoluzzjoni oħrajn. Ġifiri mux. Le, iffurmaw. Dak il-fungus. Kellek ukoll. Li kien, ma nafx fejn rajta, kien hemm bħal fungus twil, u mbagħad lesta witta triq bħala fertilizer. Le, ma daka forma aktar tard. Iktar tard. Il-fungus anki mikrobi tal-fungus, anki kien l-ewwel li kien hemm huma fungi mikroskopiċi. Yeasts, bħal tal-ħobs. Alright, yeasts. Pero dawk ħadu rol ieħor. Allura ma tantx intmessew mill-effett tal-ossiġnu, għaliex huma xogħolhom kien li jmermru. Xogħolhom li jmermru u għandhom infatti il-fungi u l-mushrooms għandhom rol importantissimu. Ovvjament. Għax huma jmermru l-fdalijiet tal-annimali l-oħra. Immaġina kieku ma jmermruhomx. Xiġri, jintella kollum kien bil-ħmieċ. Għedvem? Allura huma għandhom ambjent ieħor fej jimirħu. Għedvem? Però ħafna mill-evoluzzjoni li waslet għall-annimali saret fil-baħar. L-ewwel. Mbagħad kellek il-pjanti li telgħu fuq l-art. Biċċiet minnhom bdew jikkolonizzaw l-art. Mbagħad kellek l-ewwel li ngħidulhom invertebrates li kienu mingħajr sinsla ta' dar, jellyfish, ħniex, affarijiet hekk. All right? Da qed nitkellmu fuq xi biljun sen ilu. U mbagħad kien hemm perjodu interessanti ħafna li jgħidulu l-Cambrian 600 miljun sena fej il-ħajja multiċellulari, magħmula minn ħafna ċellulari, hawnhekk li ġara kien li f'da żmien iċ-ċelluli talmu jikkoperaw fl-imkien. F'dan, u waħda minn raġuni għalfejn talmu għaliex kien perjodu u ma nafux għaliex. Ngħidulu il-Cambrian Explosion. Fej splodew u bdew jidru annimali vera strambi. All right? ħafna minnhom mhux biċċajt. Jekk issibhom idħol minnu interessat jidħol il-Burgess Shale. Burgess Shale. U jara kemm kien hemm
kemm kien hemm annimali ġodda strambi ħafna minnhom mietu għax ma kinux daqshekk adattabbli. Issa n-natura kienet qed tagħmel esperimenti biex issib il-minu adattabbli l-iktar. Dak li ħadmu ta' Matrix minn fuq. Kien hemm wieħed bil-xismu kbira u wieħed bil-spikes ħerġin minn daru, kienu vera strambi daw. Kienu vera strambi. Xismuaw, dawk kienet, issa din għandha implikazzjonijiet importanti ħafna fuq ħajja f'pjaneti oħra, il-Cambrian Explosion. Għaliex il-Cambrian Explosion, iġviri fej formaw l-annimali l-ewwel darba, din darba saret fl-istorja tad-dinja, iġviri hija xi ħaġa rar immens. Qed tifhimni? Sajan. Ma reġgħetx irreplikat ruħha. Ma reġgħetx irrepetit ruħha fuq id-dinja. Allura, ovvjament, ma nafu xejn fuq pjaneti oħra, x'ħajġri ħajkun hemm waħda Cambrian Explosion jew ħafna. Tkun carbon based jew silicon based? Issa dik oħra, silicon based hemm naqa' problemi biex is-silicon jagħmel l-istess varjetà li jagħmel il-carbon. Nitkellmu għalissa fuq il-carbon. Hemm inqas restrictions. Nitkellmu fuq il-carbon għalissa. Iktar restrictions. Hemm ħafna iktar restrictions għax mhux reactive daqs il-carbon. Qed tifhem? Pereżempju, meta jirreaktja ħafna mill-chemicals li jagħmel huma jixbħu l-ġebel u l-ġebel ma tantx tista' timmetabolizzah, qed tifhem? Mhux bħal-carbon. Il-carbon, tinsiex il-carbon tant jagħmel il-carbon waħdu jagħmel il-fuq mal-miljun chemical. Waħdu biss. Dak li jgħidu l-organic chemistry. Qed tifhem? Issa il-ħaġa l-oħra hija li jekk ma sarux fil-fatt dina tal-Cambrian Explosion interessanti ħafna x'tintuża wkoll anki minn dawk li kritikaw lil-ħajja fid-dinja, all right? L-ħajja l-annimali fid-dinja deru darba biss fil-Cambrian Explosion u fil-fatt dana juri li probabbilment fuq pjaneti oħrajn, all right, biex ikollok il-mikrobi, all right, għax jidher il-mikrobi saru wara ftit li saret id-dinja. Mela il-ħolqien tagħhom sar malajr. Li jfisser li huma jsiru malajr, imma l-annimali le. Irti kollok dawk ċertu kondizzjonijiet u regoli. Allora ma nafux x'inhuma, ma nafux għalfej fil-Cambrian Explosion sfaċċaw daqshekk annimali differenti li ħafna minnhom daw tinsix li ħafna minnhom huma l-antenati tal-annimali kollha tal-lum. All right, mill-ħniex, mill-earthworms, sal-brimp, sal-nemus, sal-mammali, sal-rettili, kollox. Dawk minn hemm ġew. Għattimem? Allora ma nafux, jew inkella jkollok dinja fej il-Cambrian Explosion ma saritx. Mela, annimali ta' mikrobu. Annimali ma jizvilbawx. Fil-fatt, dik ir-raġuni għalfej aħna l-iktar l-infittxu huwa l-mikrobi. Għaliex pereżempju jenħars naraw Mars. Illum il-ġurnata Mars batna ħafna vetturi spazjali hemmhekk. Ħala ta' ħin. Għanna ħafna, mhix ħella ta' ħin. Għax kemm darba għandhom tibbat l-istess saqqa. Le, imma mhix ħella. Semplis ħadwhom. Imma hija diffiċli wkoll sajan, ġifieri mhix xi ħaġa sempliċi biex tagħmilha. Ma tgħidx hemm iċ-Ċajna issa hemm l-Indja. Il-biċċa li kieku kien hemm l-annimali, il-punt tiegħi huwa dan li kieku kien hemm l-annimali jiġġergħu fuq wiċċ Mars, kieku ilhom li rawhom. Le, dik hija żgur. Kieku rawhom. Għettifem? Kieku rawhom u anki d-detektjawhom, mhux tinsiex, niżilna l-karrijiet, niżilna l-vetturi hemmhekk, u daw jew rawhom jew id-detektjawhom ma jaraw l-ebda ħjiel. Jisibu desert biss. Iġviri nafu żgur huwa li palissa wiċċ Mars kif inhi palissa ma jistax ikollha ħajja avvanzata. Avvanzata qed ngħidu annimali. Anke bit-temperaturi wkoll. Annimali. Taħt l-art ma nafux sem, taħt l-art jafhem il-ħajja. Ma nafux. Xaktar xerajtu dak l-artiklu kien hemm xi microbes. Ejja, imma hemm postijiet oħrajn fis-sistema solari li huma kważi iktar possibbli li huma iktar possibbli li jkollok il-ħajja bħal-Ewropa u Enceladus jew Titan. Fejn għandek anki l-ilma. Titan imma hija iktar il-bot. Hija iktar il-bot u kiesaħ Titan imma l-Ewropa hija miksija kollha bl-ilma. Enceladus miksija bl-ilma u qed titfa' anki s-sħab tal-ilma fl-ispazju. Mela inti taf ta' vettura
biex tgħaddi minn ġo dak l-isħab u tara jekk tiddetektjax il-ħajja f'dak l-isħab. Bodri toħloq atmosfera. Ma ftit, issa titfa' isu geyser, tifhem? Isu geyser hawn. Ma m'hemmx jżomma mbagħad. Le, m'hemmx iżomma. Imma nafu żgur li hemm l-ilma bil-forsi irid ikun hemm l-ilma likwidu biex qed isir hekk. Jiġifieri hemmhekk tista' tibgħat vettura u tgħaddi minnu dak u tieħu kampjun. Għax jiena kieku jiena ngħid flokka nibgħat 3 rovers fuq pjaneta waħda naqbad nifrixhom dar rovers. Vera, ma huwa ħafna iktar diffiċli nsella dost tinsab biljun kilometru l-bogħod. Mars qiegħed Alright, 40 miljon kilometru l-bot. Allura għandek problema ta' ħin biex jaslu. Għettifem? Biex wasel il-Cassini, ħalli għal-Cassini baħt nix diretta, tant kienet ila il-Cassini li baħt madwar Saturn, li ħadet 9 snin biex waslet. Balast, ja. Mela, għettifem? 9 snin. Għalli xax tant ila li ma kenniex rocket kbir bizzejiet biex jispara b'mod dirett. Ma naħseb jena xadna naħdmu bl-istess mentalità. Le, issa probabli, issa jekk jibdaw jużaw ta' Elon Musk il-kbir, hemm dak kapaċi jispara ħafna iktar toqol. Għattifem? Ma nafx jekk rajtix li jibdaw jibatu il-packages bil-laser. Laser, xismu, bil-laser, pero l-laser jiddependi ħafna biex jiġri ħafna il-payload irid ikun ħafif, Skużani, dejfax. Irid ikun ħafif il-payload, qed tifhem? Però biex inkomplu fuq tal-evoluzzjoni mela kellna l-ħajja li splodiet l-evoluzzjoni tagħha f'dan il-perjodu biss tal-Cambrian. Mill-Cambrian imbagħad beda jiżviluppa. X'beda jiġri? Mbagħad kellna l-iżvilupp tal-ewwel ħut, mbagħad l-ewwel amfibji, alright, li telgħu fuq l-art, mbagħad l-ewwel rettili, alright? Ovvjament, biex daw żviluppaw kellha tiġi żviluppata il-bajda, leg. Min ġie l-ewwel bajda u tiġi? Leg di. Ġiet l-ewwel il-bajda. Il-bajda ġiet l-ewwel. Alright? Il-bajt ilu jeżisti, il-bajt li huwa artab ilu jeżisti minn żmien meta żviluppaw il-ħut. Alright, mela qed nitkellmu mal-350 miljun sen ilu. Anki qrib l-400. Alright? Imma l-bajt liebes għal fuq l-art biex ma jinxifx, dak żviluppa xi 250 miljun sen ilu. U min jaf kif trabba, naħseb ħabba anki mod ta' shells inti għandek jisom shells tal-ilmu, shells differenti, ma misaw emmeda il-ħaġa. Xismu, il-bicċaji li kif diġadna dini hija proċess ta' bil-mod ħafna. Iġbiri ma naħsbux li l-ewwel kienem jinnaf per eżempju kukkodrill. Alright, u f'daqqa waħda dal-kukkodrill faqqas bajda u l-bajda faqsef dinosaur. Le. Li tkollok mejlu female. Mhux mejlu female biss, kien hemm ħafna dawk li jgħidulhom, alright? In between. Meta nħarsu lejn l-evoluzzjoni u naraw il-fossili record, alright? U naraw ukoll is-sediment fejn saru, fejn sibnihom il-fossili. Ovvjament insibu li insibu li l-eqdem fossili ħajkunu l-iktar primittivi, tal-annimali iktar primittivi. Mela fil-qiegħ, mela jekk jien immaġin għandi muntanja. U fil-qiegħ ħansib il-fdalijiet tal-snails hawn xejdulhom hawn. Tal-bebbux, per eżempju. Alright? U mbagħad iktar ma nitla' l-fuq, per eżempju, u mbagħad insib fdal tal-ewwel ħut. U mbagħad ftit iktar il-fuq, insib il-fdal tal-ewwel amfibju. Kif il-ħut kien stramp dak iż-żmien il-ħut? Skur, kien kollu rinforzat. Rinforzat, għax kien hemm għax inti għandek dejjem tinsiex li fl-evoluzzjoni għandek xedna fittest survive. Mela, jien annimal li jkoll il-laħam u jien għandi snin daqsiex biex naffeċ kollox. Mela, liema annimali ħajjexu? Dawk l-iktar li ħajfilħu l-qdim. Mela dawk li ħajkunu l-iktar armati. Mela immaġina, għandi ħuta. Bidel kondizjonijiet id-dien. Għandi l-ħuta.
Dil-ħuta kella numru ta' trab, babies, żar. Ħafna minnhom kienu bħala. Però wieħed minnhom miskin kien naqra disabled. Kellu l-adam fuq rasu. Alright, kellu l-adam fuq rasu da, inserta. Imma meta ġi biex jikdbu li jieklu, ma setax jikdmu ħabba l-adam. Allura għex, l-oħrajn ittieklu. Imma xinbidel xi ħaġa fid-DNA. Żgur, mera, imma le għax kien hemm żball. Kien hemm żball fid-DNA. Ma di stramba. Mutation. Imma l-mutation kif saret? Il-mutation issir b'mod xejdulu b'mod mingħajr ippjanar. Jew pereżempju il-ħuta tkun qed tgħix x'imkien fejn ħafna minerali radioattivi u radjazzjoni, alright? Bgerfxlhom id-DNA. Il-DNA hemm ċans li radiation hemm ċans li. Żgur, radiation ovvjament biddel id-DNA. Naf li tkisser id-DNA. Tkisser id-DNA. Meta bniedem jew xi ħaġa tiġi f'kuntatt ma' radioactivity. Għalhekk in-nies jaqbadhom il-cancers. L-iktar wieħed li dam ħaj wara dak il-Ġappuniż. Għalhekk ikun hemm. Issa ħaġa oħra wkoll jista' jkun pereżempju ikun hemm ruqa tal-baħar fej ħareġ ħafna velenu toxic chemicals. Dawk ukoll li ġalu. Il-toxic chemicals iġalu, alright? Iva ukoll, qed tifhem? Issa però f'dal-każ id-DNA, f'dal-każ il-mutation kienet tajba. Ħadmet favorih dak il-ħuta. Issa mhux dejjem hekk, ħafna mill-mutations huma ħżiena. Il-maġġoranza minnhom huma ħżiena, però xedna fuq il-ħin. Daw fuq miljuni ta' ħin, ara kemm ikunu saru ibridjaw ħut. Allora, aħna t-nejdu ġifieri li inti għandek setta nsejħu. Għax dak inti nsegwi dak ta' Jim Gates. U Jim Gates jgħid li l-iktar ħaġa affaxxinanti hija reproductive cell. Fejn di segwi set regoli, fimt, u jisa kultant jkun hemm xi ħaġa li tvarja imma mhux suppost tagħmilha. Għax hi dejjem issegwi l-istess xi ħaġa dejjem tagħmel correction. Imma somehow kultant tagħmel dak il-varjant u mbagħad teqpa' timxi fuq dak il-pattern. Dak il-varjant huwa importantissimu, il-variation hija importantissima. Għaliex inti ma jistax ikun, inti dejjem trid. Inti ma jistax ikun ikollok popolazzjoni ta' annimal jew mikrobu, alright? Li ma jkollux ftit varjazzjoni fih, li ma jkunx ftit differenti minn ommu. Għaliex ħanilek għalfej, immaġina għandna bakterja u kif qedlek ħafna mill-bakterja jinqasmu fit-tnej. Mela huma ħajkollhom l-istess DNA tommhom, jew ta' missierhom jew whatever. Alright? Issa jgħidu kellu żball il-missier fid-DNA. Da dejjem ħajret l-iżball. Eventwalment x'ħajġrila ir-razza. Tispiċċa. Imma jekk jiġrilu pal maġrala dik il-ħuta. Alright? U jkollha mutation tajba. Fej kellha l-adam fuq rasa. Allura ma setax jikdimha. Dik, x'ħatagħmel hi ħatibqa' ħajja u dik il-mutation ħatgħaddiha u veru għax baqgħet ħajja. Bħal dawk li kienu reġina rejiet u dak meta kellhom il-hemofilja ġin. Kellhom il-hemofilja ġin imlew l-Ewropa bil-hemofilja ta' Victoria, ta' Reġina Victoria. Għax eżempju bdew joħorġu bil-geddum twil. U kellhom ukoll bdew joħorġu ħafna minnhom koroħ. Għax wirtu ħafna, kienu imbred. Għax kienu imbred ħafna, tinsiex. Inti jekk int nobli, tittiżewweġ nobli. Mela inti diġà tkun imbred, dik mhux bil-bnedmin biss anke ċitas, ċitas fl-Afrika. Pereżempju, bdew jitwildu ħafna ċitas fl-Afrika li kellhom ħafna difetti. U mbagħad sabu li daw kienu kollha ġejjin minn xi mit-ċita biss. Taf kif irranġawha? Għamlu find out fuq ċitas differenti fil-żuwijiet. U bdew jibridjawhom magħhom. U l-gene pool dik jgħidu la gene pool. U l-gene pool kabruha. Allura iċ-ċitas issa li qed jitwildu m'għandhomx dawk id-difetti. Għax daħlulhom ġenetika ġdida. Ma xorta tem dak id-defett jiġri? Le, defetti dak jmut. Dak ħafna drabi jmut. Id-defett imut. Id-defett imut. Tinsiex xetlek fuq l-evoluzzjoni. M'hemmx ħniena. Jekk hemm defett imutu, min jaf kemm biljuni u triljuni ta' annimali mietu.
Allora taħseb fl-istorja tad-dinja. li d-DNA fih sets ta' ones u zeros bħal ma jgħid. Mhuwiex l-istess, le. Fil-fatt jaħdem fuq codon jgħidulu. Codon. Codon triplet li huwa 3. Alright, fuq hekk jaħdem fuq 3. Alright, fuq 3 amino acids. Alright? U hu li jagħmel huwa li hu jinfetaħ qisu zip. Meta tpoġġih ġol likwidu li jkun fih ħafna amino acids, jinfetaħ qisu zip. U l-amino acids kull waħda tiġbed li amino acids bħala jinfetħu jaħlu fl-imkien jiffurmaw zip ġdid. U jkun forma replika. U jkun ir-replika. Interessant. Tifhem? Iġifieri x'isbaw. Però li ġara kien li daw il-mutations, okay, li bdew isiru, alright, bdew idaħlu ħafna varjazzjoni fl-annimali. Allora l-mutations bdew jintażlu. Il-mutations li jażlu l-annimal biex iktar ikun kapaċi jgħix fil-ambjent li qiegħed. Dina pal naħseb ġieli smajta, di pal tal-ġiraffa. Le, ma smajtix tal-ġiraffa. Il-ġiraffa, għaliex il-ġiraffa għandhom qatwil. Il-ġiraffa xi 35 miljon senilu kienet tixbaħ ħafna le dier, ċerfa. ċerfa. U kienet tiekol. Alright? U kienet tiekol il-ħaxix tal-art liktar, alright? U forsi xi ftit weraq. Ġara, il-post fej kienu jgħixu, il-ħaxix tal-art miet. Allura kellhom jibdew jibdew jiklu weraq. Però x'ġara? Bdew jitraw fuq sajhom ta' qoddim biex jilħu iktar floli. Allora min kellu u iktar twil, iktar beda jilħaq xiekol. Dawk jibqgħu ħajjin u jkollhom il-babies. Issa le, li ġara kien hemm mutation. Kien hemm mutation. Għaliex in-nies anke n-nies hemm il-qosra u t-twal. Qedfhem? Kien hemm mutation fej waħda minn daw iċ-xrief kellha baby li kellu u naqri twal. Alright? Mela jfisser li hu iktar ħajilħaq fejn jiekol melu ħajjejx. U x'veru? Ħajjejx għax ħajkollu iktar ikel u ħajbridja. Issa, li ġara kien li peress li ħajbridja u t-tfal tiegħu ħajkollhom onhom naqri twal, vera? Mhux hekk il-ġenetika tiegħu? Allura t-tfal li jibdew jiltaqgħu kollha benuq twal. U iktar jitwalu l-enuq. Allura kellek iktar ma jitwalu l-enuq, iktar kapaċi jiklu floli. Sakemm tfeċċet il-ġirafa. Però da xi ħaġa li damet 50 miljun sena bis saret. U eżempju f'ħafna minn natura nsibu anki pereżempju dawk li jkollhom il-hooves xorta jkollhom dawk il-5 digits. Iwa, dawka kollha huma kollha karatteristiċi li ġejjin mill-xismu. Però naħseb jiena għad fadha ħafna x'ngħidu. Allora fl-istess mod. Da flok kieku twalila onqa u żviluppat bħal post. Fim xirrit ngħidlek, jiġifieri dej kienet toqgħod tiġġebbed biex tilħaq da, u flok iddeċidiet li n-natura tagħmel post biex tkun tista' titla' fuq is-siġra tawlet onqa. Kien hemm ħafna mutations, mhux waħda biss ikun hemm mutation. Min jaf? Fucking stramba. Min jaf? Imma din hija il-mutations huma kollha by chance. Memx forza warahom da. Dan huwa kollu by chance. Di taf tagħmilek mutation ħażina u toqtollok ir-razza kollha. Ġrat kemm il-darba. Ma nafx ikrajċi il-Mike Myers jitkellem. Mike Masters li bħalissa jidher fuq tal-UFO su hekk. Ma rajtux le. Insomma, da antropologu u xogħlu jistudja dal-affarijiet tal-evoluzzjoni u affarijiet oħra. U kien hemm xi studju ieħor insomma qabel l-istudju konkluda li l-ħajja kif qegħdin aħna llum il-ġurnata ġifieri li għandna 5 digits u ħafna mill-annimali għandhom dawn il-5 digits u li għandna l-għajnejn u l-moħħ fuq l-għajnejn chances huma ta' 4% biss. Ma nafx ma tantx naqbel magħha. Taf għaliex ma tantx naqbel magħha? Għaliex hemm raġunijiet għalfej pereżempju għandna rasna għolja u hemm raġunijiet li huma wkoll evoluzzjonarji. Qedfhem? U tajb naħseb però biex nitkellmu fuqhom daw rridu nitlu iktar fl-evoluzzjoni tal-bniedem, jien naħseb li
tajjeb li diskussjoni tal-evoluzzjoni tal-bniedem ħallu għal darbohra. Hemmhekk dik fakkarieli. Għax dik irridu nitlu fl-evoluzzjoni tal-bniedem. Għalfej il-bniedem għandu is-sensory equipment kollu tiegħu f'wiċċu u f'rasu. All right? U għalfej huwa upright. Għetifem? Jiena naqbel miegħu li jekk ħanitkellmu fuq ħajja fuq pjaneti oħra ħatkun kompletament differenti milli għandna aħna, dik naqbel miegħu perfettament. All right? Però di ta' ċans ta' 4% ħanilek għalfejn, ma tistax tgħid ta' 4%. Għax imbagħad l-evoluzzjoni x'tagħmel? L-evoluzzjoni dejjem tagħżel dak l-iktar li jaħdem. Fil-kars tal-annimali nnota. L-annimali sa ċertu punt kollha jxibħu veru. Kollha għandhom żewġ idej, żewġ saqaj, wiċċ ras floli. La safar għandhom id-digits ukoll, ma jidrux xedin. Eżatt, imma ġifieri meta jkun hemm pattern li hu suċċess, l-evoluzzjoni tibqa' tuża. Qed tifhimni? Tibqa' tuża. Interessanti. Issa jekk qed nitkellmu fuq pjaneti oħra, u din hija xi ħaġa li nistgħu nitkellmu fuq anki darba oħra, għaliex ovvjament l-evoluzzjoni ħadd tiġi affettwata sew, ovvjament jekk ħan nitkellmu ejna għall-argument fuq Mars darba trabbew l-annimali fuq Mars. All right? Ejna jgħidu trabbew l-annimali forsi anki esser intelligenti. Dan hemmhekk hemm gravità inqas. Da kollu ħajaffettwa. Mhux hekk mod differenti. Most likely jkunu. Ħaġa oħra wkoll. Diġà għedna fuq il-DNA u l-RNA. Hemm ħafna mod kif daw jistgħu jiffurmaw b'amino acids differenti. M'għandek l-ebda garanzija li ħajffurmaw b'amino acids li ffurmaw l-ħajja tad-dinja. Qed tifhem da suġġett. Efhem li fih ħafna x'tixtan fuqu. U jiena nħoss li darb'oħra niltaqgħu nerġgħu. U nitkellmu fuq l-evoluzzjoni tal-bniedem u fuq tal-annimali aktar avvanzati. Kif il-bniedem pereżempju ħareġ kif nitkellmu fuq id-dinosawri pereżempju, all right? Nitkellmu kif l-asafar ħarġu mid-dinosawri u nitkellmu anke fuq il-bniedem u kif il-bniedem żviluppa. Interessanti. X'taħseb? Mela, ġifri nikkonkludu għawek? Naħseb nistgħu nikkonkludu. Kemm għandna mela? Għandna sija 20. Sija 20. All right, Mirko, mela. Ħansaqsik l-aħħar domanda. Għajt li mela, Saqsik l-aħħar domanda, Dave. Jiġifieri da fin-natural selection sawa, jekk ikollna rajt intet li l-natura dejjem ħatażel l-aħjar u dak li jaħdem. Mela fl-istess mod u eżempju id-dinja hija kbira. Jekk xi ħaġa ffurmat hawnhekk u xi ħaġa oħra ffurmat din-naħa. Però di ikun l-istess ħaġa sawa u separaw. Waħda marret jinnaf fin-nord u l-oħra marret fis-sawt. Taħseb li dawk ikunu għadhom bl-istess trades jew inkella jinbidlu. Fil-fatt għandna ħafna eżempji. Pereżempju wieħed mill-eżempji li għandna huwa pereżempju kif għandna l-annimali li huma marsupials bħal dawk li hemm l-Awstralja bil-pouches. Għandna dawk li qegħdin fl-Awstralja. U għandna dawk li qegħdin ġo South America. U Madagaskar ukoll minn għalijux. Le, South America. Għaliex? Għax l-Awstralja kienet imwaħla ma' South America. Allura għaddew ma' xurxin. Mbagħad infirdu. U l-Awstralja tant marret il-bot li għal ħafna miljuni ta' snin kella biss annimali li huma marsupials. Ġifieri annimali bil-pouches biss. L-annimali li mhumiex marsupials, tates, klieb, ġrieden, fniek, kollha ġiebhom il-bniedem. Hemmhekk. Dawk kollha dak ma kinux l-annimali naturali tagħhom. L-annimali naturali tal-Awstralja huma l-marsupials. New Zealand simili. New Zealand kella il-rol tal-annimali ħaduhom l-asafar kbar, il-moas. Untliet basafar kbar enormi pal-moa. U kien hemm ħafna tipi differenti ta' moa. Dak li kien hemm jisu l-ikbar asfur. L-ikbar asfur twil 10 piedi. Il-moa. Però in-nota kien hemm ukoll
ajkla li tikol il-moa, il-ħassiv eagle, l-ikbar ajkla li għad teżistiet, b'xi wingspan ta' xi 12 piet. Jaħsbu li kien hemm xi ħaġa l-Amerika li l-Indjani sejħu Thunderbirds, imma dak kienu dawk mhumiex bħal ħastigil, dawk huma probabbilment teratorns, tip ta' safar li kienu jeżistu fi żmien meta l-Indjani ikkolonizzaw l-Amerika. Għax l-Indjani Amerikani, il-Red Indians, għandhom ħafna uċuħ tagħhom fuq it-totem poles. Allora probabbli kienu jgħixu fl-imkien. Ġifri taħseb differenti. M'għandhomx jaqsmu ma ta' New Zealand imma. Ta' New Zealand kien hemm qis evoluzzjoni għalija hemmhekk. Palma kien hemm l-Awstralja. Kien hemm postijiet oħrajn li ġar hekk ukoll, Ġifieri. Mela Dave, grazzi bħal dejjem. Grazzi lilek. Dejjem tkun interessanti. Mela li jmiss nitkellmu fuq l-evoluzzjoni tal-annimali u tal-bniedem. Għax impossibbli tagħmilhom flimkien. Ma kienet informattiva tal-ostja. Għas indonajt li għadda daqseħħin. Għadda. Jgħaddilin. Meta tkun qed tieħu gost jgħaddilin malaj. Grazzi Dave. Mela. Sellimlek. Nirringrazzjaw lill-sponsors Floor and Wall Solution, nisibuhom fuq Facebook, Tri Auto Motors, il-Tashmon Caterers u patrickprince.com. Grazzi tal-li bqajtu s-segwuna sawek. Narakom għad darba oħra.